Is-Sindku Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar Censo Galea żgwida lill-membri l-oħrajn tal-Kunsill meta flaqqa l-ġimgħa l-oħra ta' informazzjoni totalment skorretta dwar kuntratt tal-tindif tal-latrini pubbliċi. Waqt li l-eks Ministru ta' żmien Gonzi PN iddikjara li s-Soċjetà Mużikali San Pawl kienet ġiet notifikata b'mod uffiċjali mill-Kunsill fil-kapaċità tagħha ta' kuntrattur responsabbli mit-tindif tal-latrini pubbliċi li s-servizz tagħha kienet jitwaqfu, jirriżulta li dan ma kienx minnu. Mistoqsim il-Minority Leader Alfred Grima waqt il-laqgħa tal-Kunsill dwar jekk il-kontrattur kien ġie avżat b'mod uffiċjali, Censo Galea wieġeb fl-affermattiv f'żewġ okkażjonijiet. Minkejja dan, korrispondenza li għandu f'idejh One News jiduri bil-fatt li dan ma seħħx. Tali atteġġament irresponsabbli wassal biex il-maġġoranza tal-Kunsillieri votaw favur proposta mresqa mis-Sindku biex jitnaqqas l-ammont ta' 50% mill-bilanċ dovut lis-Soċjetà Mużikali ta' San Pawl. Jirriżulta wkoll li dan ma kienx każ iżolat fil-konfront tal-istess soċjetà mużikali mindu ġie elett kunsill ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista seba' xhur ilu. Kejl żbilanċjat użat anke dwar sempliċi żiżjin tal-miliet. Id-double standards ta' Censo Galea joħorġu mill-fatt li naqas milli jaġixxi bl-istess mod fil-konfront ta' kontratturi oħra dwar l-istess tiżjin, b'dannu finanzjarju għall-istess saqda volontarja. Din l-imġieba ta' Galea diġà tqajjem rabbja kbira fil-lokalità wara biss ftit xhur imexxi l-lokalità. Sara li tant fit-tweġiba li tat is-Soċjetà Mużikali San Pawl qalet li tinsab diżappuntata ferm għal fatt li għall-ewwel darba kemm ilu jeżisti l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar Sindku aġixxa b'mod skorrett fil-konfront tagħha. Is-soċjetà tenniet li tul it-30 sena li għaddew dejjem kienet ta' spalla l kull kunsill bħal NGO rispettivament min kienet il-persuna li mexxietu u għaldaqstant ta' ġir simili qatt ma kien mistenni. Diċembru li għadda wkoll kiser il-liġi tal-Kunsilli meta baqa' ma sejjaħx għall-laqgħa kif inhu obbligat biex jippreżenta l-baġġett u l-pjan ta' ħidma l din is-sena. Fl-2017, fi żmien li bintu Grazzella Galea llum deputata parlamentari kienet ukoll is-Sindku tal-lokalità kien feġġ disgwit enormi li wassal riżenja tagħha biex tevita vot ta' sfiduċja. Ta' min ifakkar ukoll li l-ipokrizija ta' Censo Galea ibbrillat ukoll xhur qabel ġie elett fil-Kunsill. Dan meta fis-sajf 2023 inqabad jikkritika applikazzjoni quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar dwar art fil-Manikata li kien diġà magħruf li ma kien se tintlaqa. Iżda fl-istess ħin kien qed japplika f'isem il-klijenti tiegħu biex jiġi żviluppata art ODZ fil-Bidnija fil-limiti ta' San Pawl il-Baħar għall bini ta' żewġ vilel bil-Puls.